James Zabono, wieħed mid-diretturi tal-Maple, u ħanitkellmu fuq il-ħobża Maltija. Għadna naħdmu bit-tinsila, ovvjament din hija l-aġina li nippreparaw minn ġurnata qabel. Inħalluha għal 24 siegħa ġo temperatura moderata. Mbagħad l-għada ssir it-taħlita tal-ħobża tal-Malti. Il-ħobża tal-Malti ssir mitqiq bit-tinsila, l-ilma u l-melħ. U ovvjament immiksja ma' xulxin u tħallija għal dawk wara tkun lesta titqelleb ngħidula u tħallija għal dawk madwar tliet sigħat. Li għamilna immoderizzajna l-proċess, però mhux is-sistema kif issir. Jiġifieri qabel konna naħdmu b'magni tal-injam, b'magni iktar bil-mod. Illum hawn magni aħjar li jiffaġilizzaw il-proċess, però fl-aħħar mill-aħħar xorta għadha għaddejja. Għada ssir bl-idej il-ħobża tal-Malti. Minn hemmhekk imbagħad tasal fil-fażi biex ngħidulha titqatta fej issir porzjon, inqattawha, nħalluha wiċċa l-isfel, imbagħad tidħol fil-kmamara apposta biex tifferment tirġa'. Il-ħobża tal-Malti s-sigrit tagħha huwa l-fermentazzjoni, iktar ma tgħija fermentazzjoni huwa s-sigrit tagħha bażikament. Imbagħad minn hemmhekk wara terġa' tieħu xi satej. Nerġgħu nitfgħuha għall-furn. Fil-furn għandha bejn wieħed u ieħor xi siegħa jew siegħa u kwart, jiddependi anke t-temp, jgħallem ħafna, u fl-istess ħin għandek ukoll il-temperatura tal-furn. Temperatura tal-furn tidħol bejn 150 grad u bħalma tirkomanda siegħa siegħa u kwart. U minn hemm il-proċess ikun lest. Bejn wieħed u ieħor biex tagħmel ħobża mill-bidu sal-aħħar bejn il-preparamenti ta' qabel. Bejn il-mixing u bejn it-tissir u tkebbi b'kollox, trid kważi 8 sigħat. Biex tagħmel ħobża u tagħmel mija trid kważi 8 sigħat. Għax il-proċess huwa tal-fermentazzjoni. Bażikament dik il-ħobża tal-fermentazzjoni ma tibqax ħobża tal-Malti, il-ħobża tagħna tradizzjonali. Tiġi ħobża tal-Ispanġ bħal ħobż normali ieħor. Bħalma qegħdin taraw minn hawn sejra għand il-konsumatur biex issib il-ħobża friska. Fuq il-mejta tal-ikel għal-kuljum.